It-turisti li jkunu għal-btala f'pajjiżna jiġġeneraw id-doppju tal-iskart li jiġġenera ċittadin Maltu b'iktar turisti jżuru Malta dan l-iskart qed dejjem jiżdied. Bl-isfida tal-iskart hija diġà fost l-ikbar li għandna f'Malta, l-Gvern ħass li għandu jniedi proġett biex il-persuni li jkunu fuq il-bajjiet ikunu marfa iktar dwar is-separazzjoni tal-iskart u jiżdied l-iskart riċiklat mill-bajjiet. Ċentrali f'din il-ħidma se jkun hemm il-ħaddiema tal-Wasteserv. Il-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Tonio Montebello qal li għalissa l-ħaddiema tal-Wasteserv se jkunu fi 3 bajjiet li huma siti tan-Natura 2000. Dawn huma 3 mill-iktar popolari f'pajjiżna, il-bajja ta' Intuffieħa, Golden Bay u l-bajja tal-Adira. Allura ħassejna bżonn li jsir pilot project biex naraw x'effetti kollu persuna minn tagħna hawnhekk li gwida n-nies li jarmu kif għandhom jarmu. Ukoll se jkunu armati pickers tal-plastik biex jekk ikun hemm materjal fuq il-beach mal-art bħal plastics u l-anet tal-drinks u hekk jinġabru u jitpoġġew fil-kontenituri apposta. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera kellu kliem pożittiv dwar din l-inizjattiva u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli joħroġ b'aktar inizjattivi li jindirizzaw is-separazzjoni tal-iskart. Kif ili ngħid, wasal iż-żmien illi nindirizzaw din il-problema tal-iskart mod radikali u fil-xhur li ġejjin u ġimgħat li ġejjin issa nkun qed nipproponi waste streams differenti ta' kif wieħed jista' jitratta l-iskart. U fid-dawl li issa żjarat il-baħar jibdew jiżdiedu, l-appell huwa wieħed ċar. Wieħed għandu juża kemm jista' jkun fliexken, tazzi u kontenituri li ma jintremewx u meta juża l-affarijiet li jintremgħu jara li jifret l-iskart.